Tissok tal-qasma fil-Partit Laburista bl-esponenti ewlenin tal-Labour jażlu li jitkellmu fil-miftuħ u jisfidaw lil mexxej Laburista, tant li sansitra anke Joseph Muscat qal lil ta' madwaru li lest juża l-intervista li għandu ma' Manuel Kuxkiri biex jiċċara ħafna affarijiet li qed jingħaddu fuqu, inkluż mill-qalba tal-Labour. Sorsi qalulna li Joseph Muscat kellu juża lil Manuel Kuxkiri wara li ma tħallix jiġi intervistat fuq Super One, iżda xorta d-dittiju għaliex sab post ieħor fejn jitkellem. Xi ħaġa li l-Kapżekuttiv tal-Labour Randolph De Battista ċaħada meta mistoqsi direttament f'konferenza tal-aħbarijiet organizzata l-ġimgħa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, għalkemm imbagħad ma weġibx jekk huwiex komdu b'din l-intervista li se ssir ma' Muscat. Għaliex skomdu twieġeb dwar intervista ta' Joseph Muscat. Possibbli ma sabtulux kien fuq il-wan? Sitwazzjoni li turi bl-aktar moċċar it-tensjoni li għaddejja fil-preżent fil-Partit Laburista fejn Robert Abela u sħabu qegħdin jippruvaw jikkontrollaw l-inkontrollabbli għaliex fil-waqt li Robert Abela jaf li madwaru hemm diversi persuni viċin tiegħu illi m'għandhom l-ebda lealtà leħ, jaf li l-moħħ prinċipali wara dan is-sabotaġġ fil-konfront tiegħu ġej minn dawk viċin ta' Joseph Muscat. Issa huwa ċar li l-fazzjoni ta' Muscat qed tinqeda bil-programmi ta' Manuel Kuxkiri biex iwasslu l-aġenda tagħhom anke jekk din bi spiża qawwija tmexxija u l-aġenda ta' Robert Abela li jkompli joħroġ fil-beraħ kemm huwa dajjef tant li mhux kapaċi jwaqqaf lil Muscat milli jitkellem kif irid għal rasu u ma' min iritu.